Kien ippubblikat stħarriġ tal-Eurobarometru li wera kif il-familji Maltin għandhom fiduċja b'saħħitha fil-gvern ferm aktar milli għandhom ċittadini f'pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea. Dan l-istħarriġ jindika li 51% tal-poplu jafdaw fil-gvern kontra 34% fil-bqija tal-Unjoni Ewropea. Qabel il-bidla fl-amministrazzjoni fl-2013, il-fiduċja fil-gvern kienet tlaħħaq l-34% biss. Barra minn hekk il-proporzjon ta' Maltin u Awċin li ma jafdawx il-gvern huwa t-tielet lanqas madwar l-Unjoni Ewropea. B'kuntrast l-Eurobarometru jindika li l-fiduċja tal-poplu fil-gazzetti naqset għal 28% biss, lanqas livell ta' fiduċja wara dak fl-Ingilterra. Barra minn hekk Malta hija wieħed mill-ftit pajjiżi fl-Unjoni Ewropea fejn il-maġġoranza ta' dawk intervistati jemmnu li l-pajjiż sejjer f'direzzjoni tajba. 39% ta' dawk intervistati sostnew li jemmnu li l-affarijiet f'pajjiżna sejrin fid-direzzjoni tajba, b'kuntrast ta' rata medja ta' 31% madwar il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Ta' min jinnota wkoll li kienu 29% biss ta' dawk intervistati li sostnew li l-pajjiż sejjer f'direzzjoni ħażina. F'Novembru 2012 dan il-proporzjon kien ta' 46%. Madwar l-Unjoni Ewropea 56% iħossu li l-affarijiet sejrin f'direzzjoni ħażina. 81% ta' dawk intervistati f'Malta qalu l-ekonomija sejra tajjeb kontra 47% madwar l-Unjoni Ewropea. L-ottimizmu ekonomiku li hawn f'pajjiżna huwa kważi d-doppju ta' dak fl-istħarriġ li kien sar qabel il-bidla fil-gvern fl-2013. Aktar minn nofs il-Maltin intervistati dakinhar kienu jħossu li l-ekonomija sejra ħażin. Illum dan il-proporzjon naqas għal 12% biss. Dan meta fl-Unjoni Ewropea bħalissa 50% jħossu li l-ekonomija sejra ħażin. 82% tal-familji f'pajjiżna sostnew li l-qagħda finanzjarja tagħhom hija tajba, filwaqt li 77% tal-Maltin jemmnu li l-qasam tal-impjiegi sejjer tajjeb. Barra minn hekk 19% ta' dawk intervistati sostnew li jistennew li s-sitwazzjoni ta' pajjiżna ser teħżien fis-sena li ġejja, kontra 27% li sostnew hekk madwar l-Unjoni Ewropea. Mentri fl-2012 kien hemm terz tal-familji inkwetati fuq l-ekonomija, illum dan il-proporzjon waqa' għal 4%. Filwaqt li fl-2012 24% ta' dawk intervistati kienu inkwetati fuq id-dejn nazzjonali, dan it-tħassib telaq kompletament. F'pajjiżna bħalissa u lanqas rata ta' biża' fuq il-qatt fost il-familji madwar l-Unjoni Ewropea. Ir-riżultati tal-Eurobarometru juru ottimizmu u fiduċja fost il-familji f'pajjiżna. Il-qagħda ekonomika li tinkwieta ħafna lil familji madwar l-Ewropa ma hija ta' ebda inkwiet għal familji Maltin u Awċin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.